Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-pajjiż jinsab f'salib it-toroq ta' opportunitajiet. F'attività politika bit-tema Malta żagħżugħa f'Bormila, Dr. Grech qal li Malta hija demokrazija parlamentari relattivament żagħżugħa. Waqt li qal li l-gvern li ġab il-pajjiż f'salib it-toroq tal-isfidi, Dr. Grech qal li hawn industriji f'Malta li jridu jkomplu jikbru jinvestu imma l-gvern qed iżommhom milli jagħmlu dan għax ma jinvestix fl-infrastruttura. Il-kap nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista huwa gburi bil-valuri tradizzjonali tagħna li sawru lil poplu. Ir-rimarka li fejn ħadd ieħor huwa moħħu li jgħaddi minn budget għal ieħor u minn elezzjoni għall oħra l-Partit Nazzjonalista jemmen fil-potenzjal tal-poplu u l-potenzjal ta' Malta żagħżugħa li għad fadli għax tikber. Dr. Grech qal li 70% taż-żgħażagħ iridu jitilqu mill-pajjiż, qal li l-Partit Nazzjonalista jridhom jilħqu l-aspirazzjonijiet u li Malta toffrilhom opportunitajiet f'Malta stess. Waqt li qabbel it-tmexxija tal-pajjiż mal-mod kif titmexxa familja li tagħti priorità l bżonnijiet tagħha, Dr. Grech ikkritika lill gvern li qal jaħseb biss fl-interess tiegħu li jberbaq flus il-poplu meta mhux kulħadd miex il quddiem. Wiegħed li l-Gvern Nazzjonalista se jkun qed jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu fl-interess tal-poplu. Spjega li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija reali li tintegra l-opinjonijiet u l-ħsibijiet ta' kulħadd. Qal li l-Gvern fl-aħħar 11-il sena mhux biss mar f'direzzjoni ħażina imma għaddej mingħajr direzzjoni. Lejlet il-preżentazzjoni tal-budget 2025, il-kap nazzjonalista qal li jekk fil-budget il-gvern mhux se jħabbar it-tneħħija tat-taxxa minn fuq iż-żieda l-għoli tal-ħajja, il-budget se jkun ġie għal xejn. Qal li mhux biżżejjed li se tingħata żieda l-għoli tal-ħajja 10 xhur tard jekk il-gvern se jkompli jintaxxa l-kola. Tenna l-weda li gvern ġdid nazzjonalista jneħħi t-taxxa minn fuq il-kola u jinċentiva lis self-employed u lil min ħaddem biex jgħinhom. Qal li gvern nazzjonalista se jagħtihom ukoll tax credit biex ikomplu jinvestu fl-innovazzjoni u tkabbir tan-negozji tagħhom. Il-kap nazzjonalista qal li l-gvern bla viżjoni lanqas fil-mudell ekonomiku li l-Partit Nazzjonalista se juri lin-nies il-miri tiegħu u direzzjoni biex kun hemm kwalità ta' ħajja aħjar.